Il-Gvern ippreżenta abbozz li permezz tiegħu se jkun hemm emendi fil-kodiċi kriminali dwar il-femiċidju. Dan wara l-approvazzjoni ta' dan l-abbozz mill-Kabinett. Permezz ta' dawn l-emendi il-femiċidju issa se jkun ikkunsidrat bħala offiża separata fejn se jwassal biex f'każ ta' femiċidju il-pieni se jkunu eħrex. Skont dan l-abbozz li tressaq għall-ewwel qari fil-Parlament, il-pieni marbuta ma' femiċidju se jgħoddu meta mara tkun attakkata mir-raġel jew sieħeb tagħha u anke tinqatel waqt abbuż sesswali. Dan apparti meta jseħħ qtil ta' xi persuna li kienet prostituta. Il-liġi proposta se tkun ukoll qed tipprovdi li omiċidju b'karatteristiċi ta' femiċidju se jkun esklus milli jikkwalifika bħala omiċidju skużabbli minħabba li jkun twettaq f'passjoni. Dawn l-emendi tħabbru eżatt xahar wara l-qtil u stupru tal-Pollakka Paulina Marja Dębska fi ġnien l-Indipendenza f'Taslima u sentejn mill-qtil ta' Chantel Ketkuti f'Ħażabbar. F'konferenza tal-aħbarijiet l-4 fl-Università l-Antika fil-Belt, il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis spjega li se jitneħħa ir-reat ta' passjoni mill-kodiċi kriminali se jiġi kkunsidrat ukoll bħala omiċidju volontarju. L-ewwel ħaġa għamilna rekord illi f'xahar ta' omiċidju daqshekk ikraħ ta' Paulina Dębska għandna abbozz ta' liġi. Abbozz ta' liġi li proteġi l-mara u jdaħħal il-kunċett tal-femiċidju għall-ewwel darba fil-kodiċi kriminali tagħna. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonnici spjega kif permezz ta' din il-liġi Malta qed tibgħat messaġġ illi l-vjolenza kontra n-nisa jew abbażi tal-ġeneru mhix floka. Gburi ħafna li l-Prim Ministru b'mod dirett intervjena, iltaqa' wkoll ma' laqdiet ma' persuni esperti u ħdimna flimkien diversi ministeri biex illum wasalna f'pożizzjoni li fi żmien xahar mill-omiċidju tas-Sinjura Dębska, Paulina Dębska, stajna mmexxu l qudiem din il-liġi li hija storika li tagħmel id-differenza u li se tkompli ssaħħaħ il-ġlieda kontra l-vjolenza bbażi tal-ġeneru. Waqt din il-konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif matul l-aħħar ġimgħat kien hemm konsultazzjoni wiesa ma' diversi esperti fis-suġġett u anke diversi għaqdiet favur id-drittijiet tan-nisa. Diversi għaqdiet favur id-drittijiet tan-nisa faħru dan l-abbozz imressaq mill-Gvern. Speċifikament qiegħda tirrikonoxxi d-diskriminazzjoni ir-rejat ta' vjolenza fuq il-mara li f'dan il-każ qed nitkellmu fuq il-femiċidju li huwa l-agħar forma ta' rejat qed nirrikonoxxu wkoll li għandna problema fis-soċjetà tagħna huwa pass u impenn politiku li ngħid kemm importanti li jiġi involut ukoll il-politikant li jgħid isma' qed iwasslu messaġġ fis-soċjetà tagħna, fil-pajjiż tagħna, ċittadini tagħna m'għandniex nibqgħu sejrin hekk, irridu nagħmlu xi ħaġa dwarha u dan huwa l-ewwel pass.